Maltempata bix-xita, ir-rat u s-silġ ftit ġimgħat qabel it-tmiem tal-ħarifa. Tard il-ħamis filgħodu beda jinġema' sħab fuq il-pajjiż u ftit qabel nofsinhar waslet fuq Malta maltempata severa mill-biċ. Minn filgħodu l-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ twissija oranġo minħabba x-xita u r-rat. It-twissija tal-Uffiċċju Meteoroloġiku baqgħet fis-seħħ sa filgħaxija bir-rapport tat-temp jgħid li mistennija ħalbiet moderati jew qawwija tax-xita bir-rat lokalment bis-silġ. Ir-riħ matul il-ġurnata tal-ħamis kien moderat għal ftit qawwi li mill-punent Majjistru isir qawwi għal Majjistral. Diversi kienu t-toroq madwar Malta li jimtlew bis-silġ waqt li x-xita kienet nieżla bil-qawwa. Skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku dan it-temp kien kawża ta' sistema ta' pressjoni baxxa fuq in-nofsinhar tal-Baħar Adriatiku li estendiet lejn iċ-ċentru tal-Mediterran. L-inqas temperatura matul il-ħamis niżlet għal 12 grad Celsius. Skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku l-iktar ammont ta' xita li tkejlet f'24 siegħa sa 3 tal-ħamis wara nofsinhar kien ta' 18 mm il-Mosta segwit minn Ħalluqa bi kważi 17 mm. Minnaħa l-oħra f'Għawdex ma tantx niżlet xita u l-iktar li niżlet kienet fix-Xara fejn fl-24 siegħa sa 3 ta' wara nofsinhar tkejlet 7.2 mm. Kawża tal-maltemp 3 titjiriet li kienu ġejjin lejn Malta niżlu Katania. Dawn kienu titjiriet ġejjin minn Copenhagen, Londra u Tirana. Minn barra dawn it-titjiriet li l-bdoti tagħhom kellhom ibidlu destinazzjoni, 12 titjira oħra ittardjaw it-tluq minn Malta kawża tal-maltempata. Għal-ġimgħa it-temp mistenni jippersisti bil-ħalbit tax-xita, bir-rat u wkoll bil-bufuri tar-riħ u s-silġ. Ir-riħ se jkun mill-biċ forza 5 għal 6 li mal-ġurnata se jdur mill-Majjistral it-Tramuntana. Is-Sibt u l-Ħadd mistenni jippersisti r-riħ qawwi iżda mhux imbassra x-xita.